Salm numru 36. Il-ħażen tal-midneb u t-tieba ta' Alla. Il-ħażen ifessfess lil-ħażin f'qiegħ qalbu. Ma hemmx biża' ta' Alla quddiem għajnejh. Għax hu jiddandan bil-fehma tiegħu li Alla ma jsibx fih ħtija x'jistmell. Kliem fommu kollu għerq u gideb, ma jimxix bil-għaqal, ma jagħmilx il-ġid. Fuq friexu jaħseb kif se jqarraq. Triq ħażina qabad, ma jwarrabx dak li hu ħażin. Mulej, sa smewwiet tasal it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Mola smewwiet il-ġustizzja tiegħek. Baħar bla qiegħ il-ħaq tiegħek. Bnedmin u bejjem int tajnhom mulej. Kemm hija għażiża t-tieba tiegħek o Alla. Għaddel ta' ġwenħajk jiskennu wliet il-bnedmin. Jiġbaw bil-ġid tad-dar tiegħek. Tisqihom ix-xmara tal-għena tiegħek. Għax għandek imlajn tal-ħajja, fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Żomm it-tieba tiegħek ma' min jarfek, il-ġustizzja tiegħek ma' min hu qalbu safja. Ma jersaqx għal fuqi riġel il-kburi, ma titfanix il-barra id il-ħażin. Hemm waqgħu dawk li jagħmlu l-ħażen, intefgħu l-isfel u ma jistgħux iqumu.